Reġa' wasal iż-żmien li fih il-Belt Valletta timtela b'attività kontinwa. Wara s-suċċess fi snin li għaddew tħabbru d-dettalji tal-festeġġamenti li se jittellaw fil-Belt Valletta lejn l-aħħar tas-sena, partikolarment il-festeġġamenti nazzjonali tal-aħħar tas-sena. Attivitajiet organizzati mill-Fondazzjoni Valletta 2018 flimkien mal-Ministeru għall-Kultura, il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Kunsill Lokali tal-Belt. Il-palk prinċipali se jkun fi Pjazza San George li fuq numru ta' bands u artisti se joffru spettaklu mużikali. Fosthom The Crowns, mużik, orkestra mmexxija minn Sigmund Mifsud, Glenn Vella, Kevin Borch u oħrajn. Mistennija tispikka wkoll l-animazzjoni 3D mal-faċċata tal-Palazz tal-President li għal sena oħra se tinħadem mill-istudenti tal-MCAST. Dawn il-projezzjonijiet se jibdew jintwerew mit-23 ta' Diċembru. Dakinhar ta' ċelebrazzjonijiet tal-aħħar tas-sena, il-projezzjonijiet se jkunu akkumpanjati b'xogħol pirotekniku. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef sostna li l-mira ta' attendenza din is-sena mistennija tkun ta' 50,000 persuna. Is-Sindku tal-Belt Alexej Dingli tenna li dan l-avveniment fil-bidu tiegħu kien sfida, li però ma' żmien inelbet u bis-sem tal-Fondazzjoni Valletta 2018 qed jintlaħaq lan li jsiru attivitajiet kulturalment validi li fl-istess ħin ikunu attrajenti għall-massa. Min-naħa tiegħu Owen Spiteri minn G7 Events żied li filwaqt li l-attività prinċipali se tkun fi Pjazza San George, l-atmosfera se tinħass mal-Belt Valletta kollha filwaqt li saħaq li s-sorpriżi mhumiex se jonqsu. Sa dan it-tant it-tlieta filgħaxija ċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef xel is-siġra tal-miliet magħmula minn blalen tal-ħġieġ ta' kull daqs. Is-siġra li saret sinonimu mal-armar festiv tal-miliet fil-Belt Valletta tinsab quddiem il-bini tal-Parlament. Din is-siġra bolli ta' 7 metri għandha l fuq minn 2000 ballun tal-ħġieġ kollha magħmula b'idejn mill-ħaddiema tal-imdina glass. Bla dubju din is-siġra tal-miliet mistennija ddaħħal fl-atmosfera lil dawk kollha li jidħlu l-belt f'dawn iż-żminijiet.